Meta jgħidulek li bintek għandha bżonn tkun imsifra l-Ingilterra l-intervent, tajjeb li ma tridx toqgħod b'ġenn u bi spiża notevoli tmur taħseb għall-biljett biex titla' magħha. Din l-esperjenza ta' Flavio Rodin li l-ħamis wara nofsinhar laqgħu f'darhom lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Diġà telgħu darbtejn l-Ingilterra b'binthom Kirsty u dalwaqt jitilgħu għat-tielet darba. Għalulna li l-fatt li issa jkun il-gvern li jħallas il-biljett taż-żewġ ġenituri ifisser iktar serħan il-moħħ. Mill-isptar kif jordnaw it-tickets tal-om u tat-tifla ikomplu għaddejjin bit-ticket tal-missier u għall-inqas ma tibdix taħseb inti fuq it-ticket tiegħek li trid tmur tordna it-ticket u taqta' t-ticket. Staqsejnihom jekk fil-verità huwiex bżonn li jkunu żewġ ġenituri li jakkumpanjaw lil binthom. Ma taħdimx bil-mara jew r-raġel waħdu ma tistax. Sissa kienu madwar 60 il-koppja li għamlu użu mill-miżura tal-gvern li biha żewġ membri tal-koppja jakkumpanjaw lil uliedhom. Flavio Rodin irringrazzjaw lill-Prim Ministru u anke lil martu tal-li semgħu il-każ tagħhom u f'isem Beating Hearts Malta irringrazzjawh ta' din il-miżura. Il-Prim Ministru qal li jinsab sodisfatt li din il-koppja qed tgawdi mill-inizjattiva tal-Gvern li jitħallas il-biljett tal-ajru tal-koppja u li din l-inizjattiva qed ittihom serħan il-moħħ. Żied jgħid li l-idea tas-Segretarju Parlamentari Chris Fearn li tfal ikunu separati mill-adulti f'ċertu sezzjonijiet tal-isptar hija tajba, hekk kif iżommhom bogħod minn ċertu mart filwaqt li toffrilhom ambjent aħjar.